Insellem lil kulħadd, Ġulli magħkom illum ħankellem fuq il-partita li għaddiet bejn il-Union St. Gilloise kontra Liverpool illi spiċċat bl-iskor ta' 2-1 favur il-Union St. Gilloise illi sfortunatament għalihom minkejja li rebħu l-aħħar partita u kienet rebħa storika għalihom tirbaħ kontra tim bħal Liverpool, sfortunatament m'għaddewx għall-fażi li jmiss tal-Europa League u spiċċaw it-tielet fil-grupp u b'hekk jinżlu għall-Conference League, però regardless hija ġurnata memorabbli għalihom illi rebħu kontra tim kbir u kienet mistennija li Liverpool kienu ħajlabu skwadra li tista' tgħid bir-reserves jew biż-żgħar għax il-grupp kien intrebaħ diġà fil-partita li għaddiet kontra l-Lask fejn kienu rebħu 4-0 u Klopp ma rridx jerġa' jieħu r-riskju ta' 3 snin ilu li ħa pereżempju meta Liverpool dak iż-żmien kienu fiċ-Champions League, kienu fil-gruppi mal-Ajax, mal-Atalanta u mal-Midtjylland fejn l-aħħar logħba tal-gruppi ta' Champions League ta' dak iż-żmien kienet kontra l-Midtjylland, il-Liverpool kienu spiċċaw l-ewwel ma kienx hemm ċans li kienu ħejġu t-tieni jew hekk għax ġabu biżżejjed punti u b'hekk kienu għaddew għall-fażi li jmiss. U Jurgen Klopp xorta ddeċida li jilgħab players bħal Trent Alexander-Arnold, Mohamed Salah u dak iż-żmien Diogo Jota li konna għandna kemm ġibnieh mill-Wolves għal madwar 40 miljun kienet jiskurja ħafna. Kienet sorpriża kif Jota kien qabad malajr għax aħna stennejna li ħajkun backup tajjeb ħafna li pereżempju jibdew Salah ma' Firmino u madwar is-70 minuta kien jidħol Jota forsi kien jinvolvi ruħu hekk, però ma stennejniex illi kien eventwalment ħajħu post Firmino. Insomma, dik il-logħba kien laf Jota kien sfortunatament sofra injury fl-Irkoppa u għamel madwar 3 xhur barra u kienet tisbita kbira l-Liverpool għax Jota kien għaddej minn forma tajba ħafna kif tkellimt qabel, kienet jiskurja kważi kull logħba, skurja fid-debut kontra l-Arsenal, skurja il-gowl li konferma r-rebħa kontra l-West Ham meta konna wieħed minn taħt u kien daħal u skurja il-gowl li nataw 3 punti l-Liverpool. Kien skurja mal-Midtjylland illi meta konna labnahom illi kien minn għalijek muster żbaljat l-10,000 gowl li skurjaw il-Liverpool m'iniex ċert fuq din. U kien skurja wkoll hat-trick mal-Atalanta. Ġifieri kien qabad malajr Liverpool u kienu ħassew ħafna għax ċertu logħbiet pereżempju dak iż-żmien mal-Fulham, mal-West Brom, man-Newcastle, mas-Southampton, mal-Burnley, ċertu timijiet illi possibilment li jagħmel impatt ħassejna dik in-nuqqas ta' striker illi għandu finishing tajb ħafna bħal m'għandu Jota. Insomma biex nitkellem fuq il-logħba tal-lum, alla volja l-Liverpool tilfu 2-1 m'iniex daqshekk m'għandix affarijiet negattivi x'ngħid għax fil-verità labna tim nuqqas ta' esperjenza u hekk mhux biex nġib l-iskużi u hekk, però li huwa minnu għax labna ħafna żgħar bħal pereżempju Conor Bradley, Jarrell Quansah ħalleb il-mod qed iġib l-esperjenza, Luke Chambers, Ben Doak, Kate Gordon illi beda l-ewwel partita tiegħu minn Jannar tal-2022 meta l-aħħar logħba li beda kienet kontra l-Arsenal away fil-semi-final tieni leg tal-Carabao Cup. Kien beda kontra l-Arsenal fejn Liverpool kienu rebħu 2-0. U labna players bħal pereżempju Curtis Jones, Wataru Endo, Cody Gakpo u Ibrahima Konate li meta rajt li beda Konate għalija
kienet riskju kbira għax nafu li dal-plejer ġilli bati mill-injuries, mhux l-ewwel darba li kellu problemi ta' injuries, speċjalment issa fejn tlifna lil Matip għall-istaġun kollu għax għadu kemm ċarrat l-ACL u ningrazzjaw l-Alla li l-operazzjoni kollox mar sew kif suppost. Kelleher kien hemm argument fejn tista' tgħid li għat-tieni gowl tat-tim Belġjan seta' jagħmel daqsxejn aħjar għax il-ballun daħal fin-near post u normalment il-near post għandha tkun covered mill-goalkeeper, però għamel 3 saves tajbin, għall-ewwel wieħed kien daqsxejn żvinturat għax l-attakkant qabżu laħqu però spiċċa f'saqaj l-attakkant u eventwalment skurja, però mhix wirja li ħanqod nikkritika jew hekk għax fil-verità għaż-żgħar li kien hemm fil-ground illum ħatkun esperjenza lihom ħajtalmu minnha żgur, ġifieri the only way is up. Ħaġa pożittiva xi nitkellem fuqha hija l-gowl ta' Joel Quansah li kif nafu ftit ġimgħat ilu fil-logħba away kontra Toulouse meta l-Liverpool tilfu 3-2 lejn l-aħħar kien ħaseb illi ġab il-gowl tal-equalizer, però sfortunatament il-VAR ħassitu bħala handball ta' Alexis McAllister fejn mal-build-up tal-gowl sar handball, però ma kellix taqsam direttament mal-lob għax kienu rebħu l-ballun Toulouse reġgħu tilfuh, ġifieri ma kellix impatt. Però rajta daqsxejn kontroversjali kif ħassru, però llum kont kuntenta li ġab l-ewwel gowl tiegħu mal-Liverpool, kien ilu fl-akkademja ħafna. Sena l-oħra kien Marlon f'diviżjoni iktar l-isfel, iktar baxxi u hekk biex iġib esperjenza. U kull darba li l-Liverpool għajtulu biex jilgħab dejjem ura ma' ċertu livell ta' maturità u hekk u turi il-mentalità ta' plejer fejn jilgħab daqs li kieku ilu jilgħab żmien twil. Kont kuntent li rajt Kate Gordon jerġa' jilgħab, dan minħabba li kien għamel żmien twil imweġġa' ħafna u ilna ma narawh jilgħab. U biex ma nneħħu l-mertu tal-ebda tim, il-Union kienu ħaqhom jirbħu alla volja l-ewwel gowl ġabu angolu li kien offside, però kien ħaqhom it-3 punti u rew wirja tajba ħafna. Liverpool kellhom sa 75 minuta kellhom xut wieħed on target, però kienet esperjenza li min kien involut, iż-żgħażagħ li kienu involuti żgur mhux se jinsew qatt. Nirringrazzjakom tal-li smajtu l-analiżi ta' din il-logħba ta' bejn il-Union Saint-Gilloise kontra l-Liverpool. Issa l-programm li jmiss li ħajkun għada is-Sibt ħanaddu għar-reazzjoni tal-partita bejn il-Genoa kontra Juventus mingħand Mark Schembri. Insellmilkom.